X'inti tagħmel? X'inti tagħmel? Xi trid? Xi trid? X'għandek bżonn? X'għandek bżonn? X'nista' nagħmel għalik? X'nista' nagħmel għalik? X'għedt? X'għedt? Xi trid tfisser? Xi trid tfisser? X'taħseb? X'taħseb? X'qed tagħmel illum? X'qed tagħmel illum? X'għandek? X'għandek? X'qed jiġri hawn? X'qed jiġri hawn? X'inhi dik? X'inhi dik? X'inhi l-problema? X'inhi l-problema? X'inhu l-indirizz tiegħek? X'inhu l-indirizz tiegħek? X'ħinu? X'ħinu? Xi trid tagħmel? Xi trid tagħmel? Xi xtrajt? Xi xtrajt? X'kien dak il-ħoss? X'kien dak il-ħoss? X'qalet? X'qalet? X'qal? X'qal?